Id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista dwar nuqqas ta' pjan tal-Gvern dwar l-immigrazzjoni lejn pajjiżna u riflessjoni ta' dak li qed iħossu l-Maltin u l-Awċin li wieħed jiddiskuti l-impatt soċjali, ekonomiku, ambjentali u infrastrutturali ta' immigrazzjoni bla pjan brata maġla fi żmien tant qasir u f'kuntest ta' art limitata u risorsi skarsi huwa obbligu ta' oppożizzjoni serja u matura li tħares l-interess nazzjonali u l-interess ta' ċittadini kollha ta' din l-art. Il-Partit Nazzjonalista jiġħad bil-qawwa kollha li d-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien b'xi mod infjammatorju. Al kontrarju tal-diskors tiegħu jidher delija f'ebda mument ma esprima jew mexxa sentimenti li jmorru kontra d-dinjità jew id-drittijiet fundamentali tal-bniedem. U esprima b'mod ċar li għandu jkun hemm l-assistenza kollha għal min jista' jitlef ħajtu f'nofs il-baħar u attakka u kundanna wkoll il-fatt li diversi persuni barranin sabu ruhom sfruttati u miżmuma frazzett jgħixu f'kundizzjonijiet diżumani jew inkella jorqdu barra fil-ġonna. U tkellem ukoll favur dawk il-barranin li tħaltu b'mod pożittiv mal-Maltin u l-familji tagħhom u saħaq dwar il-bżonn ta' pjan serju ta' integrazzjoni. Iżda bl-istess mod kien fobbliku li jitkellem dwar faqar ġdid li qed toħloq il-politika ta' tkabbir bla rażan u bla pjan tal-popolazzjoni li qed jolqot kemm lil barranin kif ukoll il-Maltin minħabba l-kirjiet ta' akkomodazzjoni li dejjem qed jolew u kundizzjonijiet ta' xogħol mhux adekwati. Faqar li qed iġib miegħu kriminalità u qed tinkwieta bil-bosta lil Maltin u l-Awċin kollha. Il-Partit Nazzjonalista huwa gwardjan kburi tal-Kostituzzjoni ta' pajjiżna li se nkunu qed niċċelebraw fil-ġranet li ġejjin meta nikkommemoraw il-kisbat tal-indipendenza. Il-valuri tal-istess Kostituzzjoni, inkluż l-identità tagħna bħala Maltin, huma l-boxla tal-politika tagħna.